Għal ma doffijek ma jirdux ituna parti, namlu l-plays aħna u nikastjaw l-nafusna. Jina ili namel irġiel, xjuħ, jew katavri, jew drug addicts, jew qattila, mindu kelli 18 sena. Isma' inti m'intix kontent, għalfejn m'intix kontent. Ħadd qatt ma kastjani bħala Romeo, taf? Darba anke għax kastjani bħala Assis kellu jkun hitman. Teatru tik l-opportunità li tieqaf tkun int u għandek il-privileġġ li inti tkun xi ħadd ieħor. Hija perikoluża li tkun fuq l-stilz. Jiena m'inniex attur professjonali, jiena għallim u nagħmel ukoll it-teatru. U f'daqqa waħda dal-lustra tipo qatt ma konna rajn nibżaqu barra, ninżal xlok mennu nara l-Michael Phelps ostja, mhux biċċajt, kulħadd l-irġiel kollha. Lalla Pawlu, ħabba Pawlu. L-iktar ħaġa li ddejjaqni meta nkun qiegħed nidderiġi xi ħaġa u ngħid lejn nixtieq qiegħed nieħu sehem mela nidderiġi. Taf x'inhi għax ma ħadx ras Alla hu. Laqqas fucking xejn. Mela tlaqna.